Il-Prim Ministru Robert Abela żar is-Sixth Form Ser M.A. Refalo ġewwa Rabat Għawdex fejn kien milquh mill-kap tal-iskola Franklin Żammit Galja. Matul iż-żjara l-Prim Ministru ltaqa' mal-ħaddiema u żar diversi faċilitajiet edukattivi, fosthom il-laboratorji tal-bioloġija u l-kimika, il-librerija tal-iskola u l-faċilitajiet li minnhom taħdem aġenzija żgħażagħ. Il-Prim Ministru kellu wkoll opportunità li jiltaqgħu jiddiskuti ma' bosta studenti li attendu f'dan l-istitut edukattiv. Din l-istituzzjoni tilqa' madwar 380 student u madwar 68 għalliem. Barra minn hekk din l-iskola toffri wkoll korsijiet ta' reviżjoni fil-livell ordinarju biex l-istudenti jkunu jistgħu jiksbu l-kwalifiċi meħtieġa għall progress akademiku tagħhom. L-esperjenza tal-istudenti f'Ser M.A. Refalo tmur lilin mill-istudju fil-klassi, dan hekk kif l-istudenti huma mħeġġa jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom permezz ta' programm ekstrakurrikulari varjat matul is-sena akademika. L-iskola hija akkreditata taħt il-programm Erasmus Plus. Dawn l-inizjattivi jmorru jitfit mal-Viżjoni Malta 2050 li tpoġġi l-edukazzjoni, l-innovazzjoni u l-ħiliet diġitali fiċ-ċentru tal-iżvilupp sostenibbli ta' pajjiżna. F'dan il-kuntest il-miżura AI għal kulħadd imħabbra fil-budget għal din is-sena tkompli ssaħħaħ din id-direzzjoni billi toffri korsijiet bla ħlas u ċertifikazzjoni.